Iktar minn 65% tax-xogħlijiet fil-proġett tal-Junction Tal-Marsa u 50% tal-proġett tal-mini ta' Santa Luċija huma lesti. Dan intqal mill-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg waqt żjara fuq il-lantijiet tax-xogħol. Dawn il-proġetti b'investiment ta' mijiet ta' miljuni ta' euro mistennija jitlestew sal-aħħar ta' din is-sena. Dawn il-proġetti se jkunu qegħdin inaqsu l-konġestjoni tat-traffiku, itejbu l-kwalità tal-arja aħjar u konnessjonijiet effiċjenti u aktar siguri. Ix-xogħlijiet li jmiss fil-Marsa jinkludu t-tqegħid tal-asfalt fuq numru ta' korsiji li jagħmlu parti minn dawn il-proġetti, inkluż l-erba strutturi ta' pontijiet li għadhom ma nfetħux. Sa dan it-tant qed jinbnew ukoll passaġġi pedonali ġodda, faċilitajiet ta' park and ride, korsiji għaċ-ċiklisti u aktar faċilitajiet flimkien ma' tisbieħ bħala parti mill-proġett tal-Junction Tal-Marsa. Min-naħa l-oħra il-proġett tal-mini f'Santa Luċija se jara d-disqim mill-ġdid u l-bini ta' trakka għal-ġiri fil-viċin u faċilitajiet oħra pedonali u għaċ-ċiklisti. Bdejna wkoll nagħtu il-wiċċ l-asfalt il-ġdid fil-mini ta' Santa Luċija illi jaqqat sal-proġett tal-Marsa. Naħseb illi dawn huma żewġ proġetti illi ta' min ifaħħar il-ħidma li qed issir fuqhom u nħares quddiem sabiex ikunu lesti saħansitra qabel il-ħin. Il-Ministru Borg qal li l-impenn infrastrutturali tal-Gvern huwa wieħed holistiku li jestendi għal benefiċċju ta' dawk li jużaw it-toroq kollha, fosthom is-sewwieqa, dawk li jużaw it-trasport pubbliku, iċ-ċiklisti u anke li jterqu fit-toroq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.